Isem tal-Missieru tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Jiena ħanusa fil-qari tal-Iskrittura ħanusa l-edizzjoni tal-Bibja Sajdon għaliex nara li hija iktar viċin l-oriġinal dik bl-Ebrajk u bil-Grek. Naturalment ħajkun hemm xi kliem li mbagħad nispjegah. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Qaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien u minnu fih ir-ruħ tefew fil-barr u dam fil-barr 40 jum imġarrab mix-xitan. Kien jgħix mad-dbejjeb u l-anġli kienu jduru bih. Wara li Ġwanni kien maqbud ġie Ġesu l-Galilija u jgħid: intemm iż-żmien u waslet is-saltna ta' Alla, indmu u emnu fil-bxara. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju li ħanisimgħu nhar il-Ħadd jibda bil-kelma u minnu fih. M'intom x'qed isemmew din il-kelma għax hemm xi ħaġa oħra. Jien għalhekk nuża dan. Din il-kelma hija importanti ħafna għal San Mark għaliex hu l-aktar li juża mill-Evanġelisti l-oħra u juża 40 darba mhix ċajta l-iqsar Evanġelju ma madankollu juża din il-kelma 40 darba fil-oħrajn forsi jużawha 3 darbiet jew 5 darbiet. Sewwa, issa din hija kelma b'saħħitha ħafna għal San Mark. U din il-kelma tkompli tagħti saħħa tingħaqad mal-kelma li tiġi warajja tefew. Ekku, hawnhekk San Mark biminnu fih ma rridx jifhem li dritt wara il-Magħmudija għaliex it-tentazzjonijiet sarew wara il-Magħmudija. Ma rridx jifhem li wara l-Magħmudija Ġesu mar dritt fid-deżert, jiġifieri kwistjoni ta' ħin. Le, assolutament. Minnu fih jiġifieri hawnhekk skont San Mark b'qawwa deċiżiva bla ma qatt jitlajja. Ekku, bla dubju mbagħad din il-kelma tkompli tinftiem meta naqduha ma' seħbita dik Ebrajka Jaxar. Tiduli għaliex ħataqla din il-kelma għaliex San Mark li huwa s-segretarju ta' San Pietru ġewwa Ruma veru li kien qed jikteb bil-Grik imma kien qed jaħseb bl-Aramajk jew bl-Ebrajk. Sewwa allura din tgħin ħafna. U hawnhekk minnu fih bl-Ebrajk hija tfisser ukoll b'safa li ma bħalu. Jifieri b'awtentiċità, bit-trasparenza, bil-verità kollha. Allura nistgħu nibdew dal-Evanġelju bla ma qatt jitlajja u b'safa li ma bħalu ir-ruħ tefew fil-barr. Ir-ruħ, hawnhekk qed nirreferu għal ruħ il-Qudus, għall Ispiritu Santu ġifieri hija dik il-qawwa divina f'Ġesu Kristu illi propri din il-qawwa divina li joħroġ lil Ġesu fid-deżert. Allura nistgħu ngħidu li l-Ispiritu Santu illi qabel din il-ġrajja fil-Magħmudija ġifieri niżel fuq Sidna Ġesu Kristu, issa l-istess Spiritu Santu lil Ġesu ħajgħaddeh mit-tiġrib bħalma ġara lil kull persuna qaddisa fl-Antik Testament. Jgħaddeh mit-tiġrib sabiex jurih li hu il-qaddej ta' Alla li brieda ibati sal-aħħar imma mill-istess rida tiegħu isseħħ l-armonija universali. U nixtieqkom milli tiftakru dawn żewġ kelmiet għax l-Evanġelju huwa marbut ħafna ma' l-armonija universali. Jgħidilna li l-Ispiritu Santu tefew. Tefew. Mhux sempliċement ħarġu, tefew. Ekku, dan il-verb mhux bil-forsi fisser vjolenza, imma ifisser li bħarġu b'qawwa kbira. Għax dak huwa l-Ispiritu Santu huwa il-qawwa ta' Alla. Anki jissemma qabel il-ħolqien tad-dinja fl-ewwel vers tal-Ġenesi
L-Ispiritu Sant huwa bħal dik ir-rifnu tempesta qawwija li jdur mal-univers kollu. Ma naturalment hawnhekk Marku qed jirreferi għall-Ispiritu Qaddis li b'qawwa tremenda u b'mod tal-għaġeb u b'safa li ma bħalu ħareġ lil Ġesu fid-deżert. U hemmhekk ħada wkoll kontra x-xitan. Skont San Mark, l-Ispiritu Santu ma ħareġ fid-deżert apposta għax-xitan, assolutament le. Imma sempliċement ħareġ fid-deżert, għax fid-deżert Ġesu għamel affarijiet oħra wkoll. U din hija d-differenza bejn San Mark u l-Evanġelisti l-oħra, ġifieri nirreferi għal Mattew u għal Luqa. L-ewwel ħaġa importanti ħafna li wieħed jifhem li l-Ġesu ħarġu l-Ispiritu ta' Alla. L-azzjoni ġifieri tibda dejjem minn fuq kull ma jagħmel Ġesu għax jixtiequ il-missier u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu tat-tielet persuna tat-Trinità. Mela il-ħajja tal-Iben hija il-ħajja tat-Trinità qaddisa. Hekk uħud anki għalina kull ħaġa sabiħa jekk rridu nagħmlu xi ħaġa sabiħa jew ngħidu xi ħaġa sabiħa trid tibda minn fuq u mhux minn isfel, ġifieri trid tibda skont ir-rieda ta' Alla. Ħarġu fil-baħr, ġifieri dik hija l-kelma li juża Sajdon antika, ġifieri ħarġu barra. Hekk irreferi għad-deżert, bil-Grik eremos, ġifieri ġabu qisu eremita. Mhux ġabu qisu eremita. Ekku, tajjeb qabel xi nifuq fuq dan l-ispazju li jipprovdilna l-Evanġelju tal-lum. Id-deżert tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu huwa dak ta' Ġuda illi bl-art jew nixfa kollha ġebel u rari ħafna tista' tiltaqa' ma' xi pjanta jew ma' xi oassi bħal dik ta' Ġeriko pereżempju. Id-deżert fil-Bibja għal bniedem semitiku iktar milli huwa spazju topografiku, spazju ġeografiku qiegħed hemmhekk bil-borders tiegħu, imma huwa qabel xejn realtà ta' ħajja, sitwazzjoni ta' eżistenza. Il-Griegi kienu sejħula kairos. Jifieri l-esperjenza li ħad tgħaddi minn hemm. Dak huwa d-deżert. U allura f'dan il-kuntest ta' realtà ħajja biżżejjed nsemmu niftakru l-pellegrinaġġ tal-poplu ta' Alla li jagħmel fid-deżert tal-biża dak sinajitiku wara li ħalla l-allat foloz tal-Eġittu u telaq lejn il-ħelsien tal-art imwieda. Issa, id-deżert huwa il-post privileġġjat ta' Alla. Il-post privileġġjat ta' Alla, imma sfortunatament huwa wkoll il-post tax-xitan. Ħanispjega. Id-deżert huwa il-post privileġġjat ta' Alla għax kif jidhirna Alla permezz tal-profeta Ożeja xejn Alla, arawni jiena lill-arusa tiegħi, ġifieri lill-poplu tiegħi, lill-arusa tiegħi nieħodha fid-deżert u fuq qalba inkellema. Ekku d-deżert allura huwa l-post fejn Alla jinnamra mal-bniedem, mal-Knisja tiegħu, jinnamra mingħajr tentazzjonijiet tal-kumdità. Huwa fid-deżert ukoll li Alla għamel il-patt famuż tas-Sinaj li baqa' jinfluwenza sal-lum lill-popli kollha, id-Dekalogu, l-10 kmandamenti, dak huwa l-patt tas-Sinaj. Imma kud id-deżert huwa wkoll il-post tax-xitan għax fehem ir-riskju u t-tentazzjoni. Fiskiet tad-deżert ħieles mill-istrutturi tal-kumdità, il-poplu tagħha kien jiġi f'konfront miegħu innifsu iħossu wiċċ imwiċċ ma' Alla bit-toqol tqil tal-libertà. U allura it-tentazzjoni hija faċli u r-ritorn għall-iskjavitù kien dritt jiġi f'moħħ il-poplu tal-Alla. Fit-tentazzjoni il-passat tal-iskjavitù kien jintlibes b'ħafna ilwien sbieħ imma ta' biċċajt. Niftakru kemm Gerger u ġielet il-poplu fid-deżert tas-Sinaj ma' Mosè kien jgħidulu kemm konna aħjar fl-Eġittu niklu minn dak il-laħam. Ġifieri ekku l-iskjavitu kemm tidher sabiħa imma ta' biċċajt. Id-deżert joħroġ minnek il-vojt, joħroġ minnek is-sens ta' ribellioni,
tal-passività, joħroġ minnek il-biża li temmen, joħroġ minnek l-egoizmu li tingħata. U għalhekk id-deżert huwa il-post simboliku ta' dnub. U l-Evanġelju jkompli jgħidilna u dam fil-barr fid-deżert 40 jum. Imġarrab mix-xitan kien jgħix mad-dbejjeb u l-anġli kienu jduru bih. 40 jum. Ġesu bħal profeta Elija jgħaddi 40 jum fid-deżert moqdi mill-anġli. Imma din 40 jum ma nsibuhiex biss fil-profeta Elija, nsibuha fl-Antik Testament kemm il-darba. 40 jum, 40 sena. Numru speċjali. Imma din ta' Elija u ta' oħrajn m'għandix ittellef l-idea primarja ta' Marku li Kristu huwa l-ewwel net impinġi hawnhekk f'dal-Evanġelju li nsemmu nhar il-Ħadd bħala Adam moqdi mill-anġli. Issa Adam mhuwiex nom personali, kif forsi nistgħu nifhmu aħna nsemmu xi ħadd Adam jew Adam, assolutament li bil-ludi Adam tfisser il-bniedem, esattament ir-raġel, il-bniedem. Sewa allura hawnhekk Marku qed ipinġi lil Kristu bħala il-bniedem il-ġdid moqdi mill-anġli. U din l-interpretazzjoni hija wkoll influenzata mill-letteratura Ludija, Adam u Eva jisima, fejn Adam huwa molli minn Alla għal stat għoli ħafna għal qima tal-anġli hekk li ġibet fuqu lejra kollha tax-xitan. Jidilna imġarrab. Din il-kelma mġarrab hija kelma neutrali. Bħal meta aħna nużawha ħafna ħammur nġarrab il-libsa għand il-ħajjat. Hija kelma neutra, ġifri ħammur nipprova. Jiġifieri tista' tfisser fil-pożittiv meta tiddetermina il-kuraġġ tal-bniedem u fin-negattiv meta lan ikun biex toħroġ id-djufija tal-bniedem jew tħajru għad-dnub. Issa dan it-tiġrib f'Marku mhuwiex bħal f'San Mattew u f'San Luqa fejn ix-xitan jaħajjar lil Ġesu għal dnubiet partikolari, imma biex toħroġ ir-rebħa definittiva ta' Ġesu Kristu, ir-rebħa ta' Adam il-ġdid, ġifieri tal-bniedem il-ġdid, ir-rebħa tal-Messija fuq ix-xitan. U biex tidher dak li jiena tilkom fil-bidu l-armonija universali. Ġie mġarrab mix-xitan. Ix-xitan fl-Antik Testament ftit li xejn jissemma, jiġifieri u skont Ġob u skont il-profeta Zakkarija, ix-xitan huwa bħal anġlu magħżul minn Alla biex jagħmilha ta' prosekutur illi jikkundanna lill-bniedem. Ġifieri dak huwa x-xogħol primarju tax-xitan illi qiegħed quddiem Alla jikkundanna il-bniedem. Imbagħad żviluppat l-idea tax-xitan kif nafuha aħna ħafna iktar tard. Ekku, Marku ma jgħidx kif ġie mġarrab mix-xitan bħal Mattew u Luqa, mhux importanti għal Luqa u jiena din nifhimha għaliex fid-deżert awtomatikament wieħed joħroġ, ġifieri wieħed imur fl-eremo, wieħed imur fl-irtir għat-tiġrejb biex jipprova. U jgħidilna kien jgħix mad-dbejjeb, ġifieri mal-bejjem salvaġġi. Bl-ebda dubju ta' xejn fil-kwiet tax-xari ġo qalb l-għoljiet ta' Ġuda kien hemm żgur lil-pub bajat waħxi u kien hemm ukoll srif velenużi. Imma f'dan it-test tal-lum u dawn l-annimali selvaġġi huma imsemmija fi kwadru simboliku, ġifieri jekk ridu nifhmuha. U dak li huwa ċert huwa li insibu lil Ġesu jgħix f'nofshom f'armonija sħiħa magħhom. Għalhekk dawn il-ftit kelmiet ta' Marku ifakruna f'dak il-pass messjaniku famuż u mill-isbaħ tar-re Emanuel li nsibu fil-profeta Iżajja kapitlu 11 meta jgħid u jgħammar il-lupu mal-ħaruf l-oġol u l-ferħ tal-jun jiraw flimkien it-tarbija tal-ħalib tilab fit-toqba tas-seb. Ekku dan xi fisser dan kollu li il-qsim ta' ħajja flimkien mal-annimali selvaġġi u dawk domestiċi jerġa' jibni mill-ġdid il-ġenna tal-art.
L-Eden li nsibu fil-kapitlu 2 tal-Ġenesi. Mela, f'dan l-Evanġelju nistgħu ngħidu li Ġesu jinawgura dak l-univers li ħolhom Alla. Deskritt fl-ewwel kapitlu tal-Ġenesi. Fil-Ġenesi x'insibu lil Adam kien jgħix mal-annimali u kien jagħtihom l-isem. Jiġifieri kellu saħħa fuq l-annimali. Iżda Adam kien jiddominhom mhux bħala tiran prepotenti u prożontos, iżda bħala gwida inkarigat minn Alla stess. Ekku allura Ġesu huwa l-bniedem il-ġdid, Adam il-ġdid u perfett għaliex huwa ħareġ rebbieħ fuq it-tentazzjonijiet tax-Xitan, it-tentazzjonijiet li darba fil-Ġenesi, ġifieri farku l-armonija ta' bejnietna. Farku l-armonija ta' bejnietna. Issa Ġesu reġa' stabilixxa din l-armonija, dik l-armonija tal-Eden tal-bidu. Mela f'dan il-qari Ġesu huwa mwassal lilna bħala dak li jażel it-triq tal-missier, il-kontra ta' Adam u Eva tal-Ġenesi. Ġifieri it-triq tal-missier hija it-triq tad-deżert, imma wkoll dak li jbiddel id-deżert negattiv. Ġifieri Kristu huwa il-bidem il-ġdid li ħajġib l-armonija ma' kulħadd. U l-anġli kienu jduru beħ, jgħid l-Evanġelju. Din il-frasi tkompli tikkonferma kemm Marku kellu f'moħħu li juri lil Kristu bħala Adam il-ġdid, il-bniedem fil-ħsieb oriġinali tal-għax kif qedtilkom f'dik il-leġenda ludija teżisti l-idea tal-anġli li jaqdu lil Adam qabel ma dineb. U din il-kelma jaqdu f'dan ir-rakkont hija wkoll mifhuma jagħtu qima. Mela hawnhekk għandna l-idea tal-anġeli li jagħtu qima lil Ġesu għax huwa il-bniedem il-ġdid li fih ġej imġedded kollox. Imbagħad vers 14 jgħid u wara li Ġwanni kien maqbud ġe Ġesu il-Galilija. Din tidher li dan ir-rakkont ma kienx marbut ma dak tal-Mawmudija, imma Marku a differenza ta' Ġwanni, fejn Ġwanni l-Evanġelista San Ġwanni jgħid li meta Ġwanni kien qed jagħmel anke Ġesu kien qed jagħmel u jippriedka, imma speċi Marku jipprova jifridhom biex ma joħloqx kompetizzjoni għall-Knisja tiegħu dik ta' Ruma bejn Ġwanni u Ġesu. Ekku, u jgħidilna maqbud, wara li Ġwanni kien maqbud. Ġwanni l-Ammidi ġemoti, kif tafu intom, fidejn l-awtorità. Il-frażi li tiġi wara intemm iż-żmien tista' tiddetermina il-kawża għaliex skont San Mark Ġwanni il-Battista ġie maqbud. Bi żmien mitmum l-Iskrittura tifhem iż-żmien meta l-Messija kellu iġib is-sħuħija tal-pjan divin, din l-armonija universali. Mela għal Marku m'għandniex biss kawża sensazzjonali, ċoj Ġwanni jiġi maqbud għax beda jċanfa lill-Erodi għax dan kienħa il-mara ta' ħuħ. Le, imma għandna fuq kollox kawża divina. Mela issa huwa iż-żmien ta' Ġesu bħala l-Messija u mhuwiex aktar ta' Ġwanni li kien il-profeta li ħabbru. Għalhekk ġie maqbud Ġwanni, jiġifieri hemm kawża divina. Ġem il-Galilija, din iż-żona donna tidher bħala l-art tas-salvazzjoni, veru għax Ġesu l-iktar li jgħix fil-Galilija. U sfortunatament Ġerusalemm, il-belt tal-poplu tagħha, hija il-belt li ċaħdet lill-Messija u qatletu. U imbagħad l-aħħar vers jgħidilna u jgħid intemm iż-żmien u waslet is-salta ta' Alla indmu u wemmnu fil-bxara. Intemm iż-żmien. Għandek sfortunatament it-traduzzjoni mhux biss tal-Malti, imma anke tal-oħrajn m'għandix is-sinifikat kif sinifikat kbir, anzi pjuttost fqira. Hawnhekk Marku għall-kelma żmien mhux qed juża l-kelma ġenerika dik kronos, il-Grigi għandhom kelma kronos biex jgħidu x'ħenu jew
kemm ħaddum, imma juża il-kelma li jettilkom qabel kairos, iż-żmien f'sens personali mimli sinifikat u fatti, esperjenzi. Ekku, ma din il-kelma hemm ukoll il-kelma mitmum bil-Grik pleron li tfisser mhux spiċċa, anzi wasal fis-sħuħija fil-milja tiegħu, determinanti għaż-żminijiet kollha, ġifieri dan iż-żmien mhux tal ma spiċċax, ħalla ħajinfluwenza żminijiet l-oħra kollha. Dak ifisser intemm iż-żmien. U waslet is-saltna ta' Alla. Din l-ewwel darba illi Marku juża din il-frażi b'saltna ma nifhmux il-post fiżiku partikolari imma il-qawwa ta' Alla. Mela hawnhekk nifhmu il-qawwa li bija Alla jmexxi il-ħajja tiegħu. Nemmen li t-tradizzjoni ġusta tkun il-qawwa ta' Alla waslet. Ekku din il-qawwa ta' Alla hija universali u hawnhekk nerġgħu naqdu il-figura ta' Adam il-ġdid, tal-bniem il-ġdid, għax fejn Adam kien jirrappreżenta id-dinja kollha u bid-dnub tiegħu dineb kulħadd, hekk ukoll Kristu huwa Adam il-ġdid, il-bniem il-ġdid fejn ir-rebħa tiegħu ħadd influwenza lil kulħadd. Indmu, ġifieri tindem ġifieri tbiddel il-mentalità. U hemmnu fil-bxara. Ekku ta' min jinnota d-differenza li qabel il-qawmien ta' Kristu Ġesu xandar l-aħbar it-tajba ta' Alla, dik l-aħbar li kienu ħabbru l-profeti. Imma imbagħad wara il-qawmien ta' Kristu din ma tibqax il-bxara tajba ta' Alla imma issir il-bxara it-tajba ta' Ġesu Kristu. Hekk kienu isibuha l-ewwel Knisja illi bit-twilidu bil-misteru tal-Għid ta' Kristu din il-bxara tinkarna u tħabbar il-fidwa tal-Antik Testament. U hawnhekk interessanti li Marku juża il-kelma evangelion, jifieri il-bxara. Imma jgħid biss dik mod assolut. Jifieri dan ifis li hawnhekk tintuża u darb'oħra f'San Pawl. Dan minn hawnhekk jidher għax ma jispecifikajiex tidher illi kienet saret ovvja illi kien għall-ewwel Knisja illi l-Evanġelu huwa l-bxara tajba ta' Kristu. Tajb li l-aħħar ħaġa tajb li wieħed jifhem li indmu u emmnu huma marbuta ma' xulxejn. Għaliex għax wieħed ma jistax sempliċement ibiddel mentalità. Għaliex bidla tirrikjedi awtomatikament prinċipji oħra li f'dan il-każ huma prinċipji marbuta mal-preżenza ta' Ġesu Kristu innifsu bħala dak li fih seħħew b'mod perfett il-wedi ta' Alla. Mhux hekk allura ta' min issemmi wkoll li hawnhekk jista' wkoll ikollna l-ewwel kredu biex ngħidu hekk tal-Magħmudija għax għandek it-tħabbira li ż-żmien il-qadim intemm sab is-sħuħija tiegħu. It-tieni it-tħabbira li ż-żmien il-ġdid wasal. It-tielet għandna it-tħabbira biex wieħed iwarrab iż-żmien il-qadim u l-aħħar għandna it-tħabbira biex wieħed idur lejn iż-żmien il-ġdid. Dik hija il-Magħmudija, il-proċess kollu tal-Magħmudija. Hekk uħti allura f'dan id-dawl ir-Randan għandu jkun ifisser għalina tiġdid tal-wedjiet tal-Magħmudija tagħna. Dan it-tiġdid ixebbaħna ma' Ġesu Kristu illi bil-qawwa tal-Ispiritu Divin joħroġ fil-beraħ b'qawwa kbira juri r-rebħa fuq ix-xitan u jireħ li żmienu intemm u l-armonija universali waslet. Alla qed joffrilna ideah fil-persuna ta' Ibnu Ġesu ejjew nieħdu sem minn din il-grazzja ta' Alla.